Insellmilkom u nilqakom għall-programm tagħna. Jien Abigail u dan huwa l-programm 606. hija sensiela qasira ta' programmi fejn fiha se niltaqgħu mal-kandidati kollha li qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'isem il-Partit Laburista. Lill-kandidati mhux se narawhom mill-aspett politiku biss, iżda se nsiru nafu x'tip ta' persuna huma fil-ħajja ta' kuljum. Illum magħna għandna wiċċ relattivament ġdid fix-xena politika. Dan hu Steve Borch. Steve Borch li għandu 44 sena huwa ambjentalista u bibliotekarju. Bniedem intensiv ħafna, ifittex ħafna l-kwalità u mhux il-kwantità. Steve Borch twilet fl-24 ta' April tal-1964 fir-raħal ta' Wittelein. Għandu moħħ żagħżugħ, sewa u enerġetiku ħafna, sewa u l-idejat tiegħu huma mhux tas-soltu. Steve fit ħafna f'xogħlu u sensittiv ħafna. Għex huwa jgħix f'Wittelein. Dan huwa Lino Buġejja, riċerkatur storiku, ambjentalista u fundatur ta' Ramblers Association. Iżda kien l-ewwel surmas ta' Steve fl-iskola primarja ta' Wittelein fl-1971. Jiena għamil żmien twil head teacher f'din l-iskola u allura niftakar sewwa lil Steve u lil sħabu. Iktar u iktar peress li Marsa Skala dak iż-żmien il-popolazzjoni kienet żgħira ħafna, l-ambjent kien ħannejdu hekk iktar jiġbdek lej in-natura, iktar eliqi, iktar open spaces u li Steve niftakru jien barra li huwa akademikament kien dejjem tifel bravu, ma kellhom dejjem interessi u inizjattivi li jirriflettu mbagħad il-ħsibijiet tiegħu u l-gosti li żviluppa matul iż-żminijiet. Miżewweġ lil Mary Muscat, avukata u senior inspector fil-Korp tal-Pulizija. Konna ltqajna l-Università. Jiena kont bdejt il-kors tal-liġi u kien għadu kif u kien wasal fl-aħħar fid-diploma tal-Liberian Studies, kellu l-long essay jrid jintervistani bħala PRO tal-Pulizija. Dak iż-żmien kont ġiri diġà fil-Pulizija u kont qed nagħmel il-kors kont sponsorjata mix-xogħol. U konna niltaqgħu l-Università ġifieri apparti milli l-intervista. U mbagħad minn hemm kontentu anka f'xi riċerka oħrajn u batta finti kienu ħafna nies li konna nafu tnelli aħna qasbis konna nafu li xulxin, ġifieri f'pajjiż żgħar bħal tagħna qedna kif ma tqajniex qabel anzi. Issa ilna 10 snin flimkien ġifieri u f'xi żmien kien ukoll li konna ltqajna. U meta ltaqgħu xi proponiela? Meta konna ltqajna u flok saqsini biex niżżewġu qalli tix naqdu ż-żewġ libreriji. Fil-bidu meta ltqajna kien jagħmel ħafna testijiet, pereżempju jistaqsini xi domanda out of the blue. Pereżempju kien jgħid li allura x'inhuma s-suppliki? Jiena kont ngħidlu biex dix dejti joqgħod tisaqini fuq is-suppliki u ngħidlu il-petitions lil Maltin fi żmien l-Ingliżi kienu jibgħatu lill-Gvernatur, speċi kont studjajt l-istorjena u kollu naf x'inhuma. U kien joqgħod jitħaqek ma jgħidli xejn, mbagħad kien jgħidli int l-unika Maltija li rrispondejtni. Għandhom tifla Justin ta' sena u 5 xhur. Dik il-5 minuti l-emmulaw imqari ġifieri anke jekk kollu ħafna ġiri waħda wara l-oħra. Sakemm it-tifla ma tkunx ġariqda meta jiġi, ġifieri jiġi jrid jara, jrid jerfaħħa, saqsini fuqha, anke jċempilli SMS u hekk, ġifieri nkollu għaddej, jekk ma jkunx fiżikament hemmhekk moħħu hemm ikun. Meta kont ilha bit-tifla konna mmorru għand it-tabib kien ma jaħlix ħin jieħu l-ktieb miegħu, ikellimni xorta ta' waqt il-waiting room imma sakemm nistennew ma joqgħod jaqra jekk ipparkjajna x'imkien jinnota s-siġar li hemm fit-triq u ikellimni dwarhom, jew fuq xi ħaġa li jkun qara. U l-familja kif tiddeskrivi lil Steve Borch? Huwa kalm fis-sens li anke pereżempju ma jħobbix il-konfrontazzjoni xejn affattu. Meta konna żgħir, meta kont żgħir kien hemm gap ta' xi 9 snin bejnietna. Ġifieri
ma tantx nista' ngħid li tlajna flimkien, però dal-aħħar kellna relazzjoni vera tajba kollu bżonn xi ħaġa dejjem sabni u meta tlabtu xi parir bħala ħija ikbar minni dejjem sibtu jiġifieri. Steve bħala bniedem huwa bravu ħafna, intelligenti, għandu opinjoni fuq kull ħaġa, titkellem miegħu f'kwalunkwe suġġett li trid, speċi dejjem ħażżomm ma' konverzazzjoni miegħu, konna nilagħbu ħafna flimkien. Konna jinowu għax ħuti iżgħar u fil-ġnien, dejjem fil-ġnien nilagħbu taħt ir-rummina. Kenna bandla mal-lumija, dejjem nitbandlu wkoll. Niftakar fi żmien kien fil-5 ta' filgħodu immur isaq is-siġar u jiena nkun suppost fis-6 u nofs tax-xogħol u dejjem jinqajjimni kmieni. X'kienet ir-reazzjoni tal-mara tiegħu Mary meta saret taf li ser jikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew mal-Partit Laburista? Għata kbira personalment. Mistoqsija għaliex għażilt li tikkontesta l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew? Għażilt ftit wara li nħatar il-mexxej Dr. Joseph Muscat kien avviċinani, kien hemm komunikazzjoni bejnietna, naturalment dan meta għaddejja xi ġimgħat u der biċ-ċar li Joseph Muscat der li kont denju li nkun wieħed mill-kandidati għall-Parlament Ewropew. Minħabba l-kriterji tiegħi, minħabba l-profil ta' dak li għamilt għal 30 sena li tissemmi inti, ċoe fuq sma ambjentali li anki hija marbuta mas-saħħa tan-nies, fuq sma ta' kultura u fuq sma edukattivi, ġifieri taġinhom flimkien. Jiena dejjem kelli perspettiva li Malta, l-standards li jkollna, ikunu iħabtuha ma' ta' pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. Il-Partit Laburista kien l-għażla awtomatika tiegħek? M'għandix dubju. Għaliex? Għaliex jekk inti tara l-istorja tal-Partit Laburista mis-snin 20 milaw u tarbilha sew, tinduna li dan kien dejjem il-partit li kien il-ħajt ta' kemm għal min m'għandux il-mezzi biex jiġġieled għad-drittijiet tiegħu. U aktar u aktar fid-dinja moderna tal-lum, meta il-soċjetà kapitalista anki qiegħda tafas fuq ċerti drittijiet bażiċi tal-ħaddiem qegħdin anki f'kundizzjonijiet li jgħidulhom ta' prekarjetà ta' 4-day week pereżempju, jew ta' kuntratti definiti. Allura kienet naturalment l-għażla tiegħi li nikkontesta f'isem il-Partit Laburista. Għal min ma jafekx, min huwa Steve Borch? Huwa magħruf għal ħidma b'risq il-qasam mużikali Malti. Sensitiv u kollu speċjalment fejn jidħol dak li hu Malti. Steve huwa bniedem li jħobb dak kollu li għandu x'jaqsam ma' Malta, dak kollu li hu Malti. Steve ili nafu aktar minn 20 sena jiena u nikkalkula li ma' Steve għattajt xuħut, mux kollha, ma xuħut mill-iktar momenti mqanqlin u validi ta' ħajti f'dal-aħħar 20 sena. Jiena u Steve konna mdaħlin bil-kbir fuq proġett snin ilu biex nerġgħu nqanqlu l-interess u nqajmu mill-ġdid l-użu ta' xi strumenti tradizzjonali ngħidu aħna. Fl-2000 kien fost dawk li waqqaf il-grupp Malti Etnika li qajmu mill-mewt strumenti qodma Maltin fosthom iż-żaq, il-flejguta u żummara. F'dak il-proġett kien sar ħafna xogħol li ma jidirx, ċoe li meta il-proġett jagħti il-frott, ħafna drabi jidher ħaddieħor u mhux int u mhux Steve Borch. Però dak hija tipika ta' Steve. Steve jidħol għal affarijiet li jidħol għalihom mhux għax joqgħod ikkalkula xemm għalih fil-biċċa imma għaliex u jemmen fil-proġett u jaħseb li hija vada. Sena wara rebaħ flimkien ma' sħabu il-Malta Music Achievement Award. Steve Borch il-insegwih mindu beda il-proġett tal-Etnika u kont kellimtu ta' għali meta l-Etnika kienu rebħu l-award. U minn kliemu ħassejt li xi darba li nagħmel xi xogħol miegħu kontatt l-tlutejni jekk ikolli bżonn xi ħaġa. U għalli bil-qalb kollha insomma llum għaddew xi 6 snin, però dawn l-aħħar 3 snin ħdimna fuq dal-proġett ġdid li ħireġ dal-waqt. L-album jismu Ommi ta' Dorin Gallia u Steve Borch u producer tiegħu. Li ma kienx Steve nista' ngħidha llum diħa ngħidha. Laqas kont nagħmlu kieku mhux lest illum.